Elias Afif Xmuni u martu kienu fost il-5 turisti li ġew irrapportati nieqsa wara li ħarġu f'Baħar Malti fil-lejl ta' 12 ta' Mejju. Magħhom kien hemm Iben Xmuni ta' 14-il sena li għadu nieqes, kif ukoll koppja Franċiża li akkumpanjathom fil-vjaġġ. Ir-raġel Franċiż baqa' ma nstabx. Il-5 Franċiżi Philip Grimaud ta' 40 sena u l-mara tiegħu Marie Gall Kabul Grimaud ta' 38 sena, Sandrine Godet ta' 35 sena, Elias Xmuni ta' 48 sena u ibnu Eli Xmuni ta' 14 sena kienu fuq il-jott lussuż blisem El-Pirata għal btala ta' 12 jum fil-Mediterran. Il-jott huwa tal-inġinier Lebanis li se jindifen għada u xtraħ minant l-iskiper Juan Carlos Montes, il-persuna li mar l-asta tar-Rabat Għawdex jirrapporta lejbien tal-5 Franċiżi wara li Elias stidnu biex jingħaqad magħhom f'din il-btala. L-inċident seħ wara li l-grupp salpa mit-Tunezija is-sibt 4 ta' Mejju fuq il-jott privat biex jiċċelebraw l-eluq snin l-inġinier. Iċ-ċelebrazzjoni inbidlet fi traġedja wara li Xmuni u martu deċidew li jmorru jieklu f'restorant rib il-bajja ta' Xlendi. Il-5 Franċiżi telqu mir-restorant għal ħabta ta' nofs il-lejl iżda minkejja l-baħar imqalleb u ma xorta telgħu fuq id-dajsa bil-ħsieb li jirtornaw lejn il-jott. Iżduma qatt ma waslu lejn id-dwejra. Juan Carlos Montes irrapporta lil pulizija lejbin tagħhom it-2 6 ta' Mejju fl-4:30 ta' nofsinhar. Madwar 40 siegħa wara lejbin tagħhom il-Forzi Armati sabet il-katavri ta' Marie Gall Kabul Grimaud u ta' Sandrine Godet. Dawn insabu l-barra mill-bajja ta' Fomm ir-Rieħ fil-libeti tal-Imġar Malta. 12 siegħa wara bejn Kamuna u ċirkewwa jinstab il-katavru ta' Elias Xmuni. Ir-raġel u tfajjel baqgħu qatt ma nstabu.